Żblokk fis-sitwazzjoni tar-rimi ta' skar ta' kostruzzjoni fil-barrieri, dan hekk kif barriera partikolari fiż-Żurri qed tirċievi l-iskar tal-kostruzzjoni biex bekk tat ftit tan-nifs lill-industrija tal-kostruzzjoni. Illum ġejt marraf pereżempju illi l-barriera illi kienet qed tilqa' l-iskart minn kulħadd qed terġa' tilqa' l-iskart minn kulħadd. Jiġifieri jista' jkun kien hemm żmien meta kienet magħluqa, però jiena marraf dalgħodu stess illi jidher li hemm żbokkament ġiġa jidher li hemm żbokkament f'din il-kwistjoni. Għaliex din il-barriera naħa taż-Żurri qiegħda din qed terġa' tilqa' l-iskart u marraf għal min qed jiġġestija li tista' tiflaħ għal sentejn tliet oħra. Minkejja dan l-iżblokk, il-Ministru għall-Ambjent José Herrera spjega ma' dan l-istazzjon li l-Gvern għandu dritt bil-liġi li jintervjeni. Nissekwestra volumi minn dik il-barriera u nimmaneġġja jien, issa jew nimmaneġġja Trameter Waste Serv jew ninnomina xi ħadd jien. U l-iskart jintefa' f'dik il-barriera, jista' jkun waħda, jista' jkun tnejn, jista' jkunu tlieta, u il-proprjetarju jew l-min tajt il-barriera jitħallas skont il-prezz xieraq. Il-Ministru Herrera saħaq li l-Gvern ma jistax jagħmel rekwiżizzjoni jew jikkonfiska barrieri u saħaq li min għalhekk kien qed jinterpreta ħażin il-liġi. Il-Gvern kien ta' għajnuna fiskali lill-operaturi tal-barrieri sabiex il-prezzijiet f'dan il-qasam ma jisparawx il fuq. Ġie rimarkat li l-iżviluppaturi għandhom ukoll obbligu li jagħmlu l-arranġamenti meħtieġa biex jaraw fejn se jitfgħu l-iskart tal-kostruzzjoni b'mod regolat. Din is-sitwazzjoni waslet wara li l-barrieri li kienu qegħdin jilqgħu l-iskart ta' kostruzzjoni mingħand il-kuntratturi waqfu ħesrem jagħmlu dan b'impatt dirett fuq is-settur tal-kostruzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.